Il-kaċċatur, in-nassab u l-bidwi minn dejjem għexu flimkien u dan mhux se jinbidel bl-affiż legali. Dan intqal mill-laqda bdiewa attivi f'kitba fuq il-medji soċjali brabta mal-affiż legali dwar l-użu tal-art agrikola. Intqal li din verament ħasra li din il-kwistjoni reġgħet infetħet kważi 5 xhur li tnediet. Laqda bdiewa attivi reaġixxiet tal-konferenza l-aħbarijiet li għamel il-Partit Nazzjonalista brabta ma' dan l-affiż legali. Intqal li l-prinċipju li r-raba qiegħed hemm biex jinħadem huwa wieħed sagrosant u l-isfidi li qed jiffaċċja ir-raba huwa minħabba li qatt ma kellna l-kuraġġ ngħidu li r-raba qiegħed hemm biex jinħadem u biex nipproduċu l-ikel għall-pajjiż. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal kif din ir-riforma m'għandha l-ebda impatt fuq xi prattika jew delizzju li jsiru fl-eliqi. Intqal li kwalunkwe sfok li għandhom in-nies se jkompli jitgawda sakemm ma ssirx ħsara lill-luċuħ tar-raba kif qed jiġri bħalissa hekk kif l-avviż legali ilu issa xhur fis-seħħ u ma twaffqet l-ebda attività jew delizzju. Il-Partit Laburista spjega kif għall-kuntrarju kif qed tgħid l-Oppożizzjoni din il-leġiżlazzjoni frott ta' proċess serju u trasparenti li beda permezz ta' white paper u saret konsultazzjoni pubblika wara. Intqal li huwa evidenti li l-Partit Nazzjonalista qed jinqeda b'din il-liġi wara l-iżball li jagħmlu bl-emenda fil-Kostituzzjoni u li se tħalli bib miftuħ beraħ għal min irid jelimina xi delizzju jew ieħor.